Issa se nipprova nispjega kif iddaħlet is-sistema tas-sekurità soċjali kontributorja u kif di evolvit f'dawn l-aħħar 30 sena. Fin-1979 il-gvern ta' dak iż-żmien kien għamel riforma fin-National Insurance. Li ħafna drabi aħna nirreferu pratikament għall-pensjoni, is-sistema tal-pensjoni, però kif spjegajt qabel tinvolvi numru ta' insurances li tikkaverjalek f'ħafna dimensjonijiet ta' ħajtek. Issa meta saret din fin-1979 hija kienet mibnija fuq żewġ premessi importanti ħafna. L-ewwel waħda kienet li rrabtet mal-paga l-iktar għolja ta' dak iż-żmien li kienet 6,000 Maltin li approximately euro kienet 13,900, all right, approximately. Il-konċett kien li il-pensjoni sa tkun marbuta ma' żewġ terzi ta' da' salarju. Li jiġi 4,000 Maltin li approximately huwa 9,300 euros, approximately. Issa, dal 4,000 Maltin, fl-1979, kienu flus, right? Kienet ammont sostanzjali, u kienet t-reprezenta il-fuq mil-medja tal-paga li persuni kienu juħdu fil-1979. Is-sistema kif kienet id-dizinjata? Biex dak il-kontrat soċjali, is-sistema kun tista' tilħqu u tagħtih lil min qed jikkontribwixxi ġo fiha. Is-sistema Maltija hija sistema jsejħula pay as you go. X'e tfisser di? Di tfisser li s-sistema tagħna biex ibbażata fuq persuna, raġel jew mara, qegħdin iħallsu somma. Dik is-somma marret ġo karus li hija tagħhom u fuq medda ta' żmien hija investita għalihom. Sistema miex magħmula hekk. Is-sistema tagħna hija bbażata fuq il-fatt li jiena qed inħallas il-kontribuzzjoni tiegħi u b'dik il-kontribuzzjoni qed inħallas il-pensjoni ta' missieri jew ta' ommi. U hija bbażata fuq il-prinċipju li meta nasal biex nirtira jien, sa jkun hemm l-istess ammont ta' nies li fi żminhom sa jħallsu l-kontribuzzjoni tagħhom għall-pensjoni tiegħi. Da jfisser li s-sistema ta' pay as you go hija bbażata purament fuq id-demografija. Għalfejn, għax ir-relazzjoni hija li dak li qed inħallas jien għall-missieri hija l-istess relazzjoni li persuna se tidħol fil-ħajja tax-xogħol illum sa tħallas għalija meta nirtira jien. Sa d-demografija hija affettwata minn numru ta' elementi. Hija affettwata mill-fertilità li jfisser kemm tikber il-popolazzjoni tagħna mitwelit, hija bbażata fuq il-longevità li jfisser kemm ngħixu, mbagħad hija bbażata fuq kemm aħna kapaċi nutilizzaw id-demografija b'mod effettiv għall-produzzjoni. Li jfisser kemm hemm partiċipazzjoni tal-mara, kemm hemm partiċipazzjoni ta' nies li rtiraw u kemm hemm partiċipazzjoni ta' immigranti. Partikolarment jekk waħda minn dawn tfalli, is-sistema tidħol ġo problema. Jekk tnejn minn dawn jfallu, il-problema jsir ħafna iżjed diffiċli. Tista' tagħmel compensation b'dawn it-tliet fatturi, però hemm limitu tal-impatt li jista' jkollu. Mela, meta s-sistema ġiet iddiżinjata fin-1979, kien
l-assumption kienet li dawn hekk kif nimxu fil-futur se jibqgħu l-istess. Mhux se jitbiddel assolutament xejn.